L-Odwa Tajba. Nilqakom għal-Qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qegħdin niċċelebraw illum it-tifkira tal-Verġi Mqaddsa Marija ta' Guadalupe ġewwa l-Messiku. Hija meqjuma bħala il-poplu Messikan. Hemm għolja viċin il-Messiku fejn il-poplu jmur jitlob il-Madonna u f'din sab ispirazzjoni kbira għall-evangelizzazzjoni kif ukoll għal-għenuna lill-fqar kemm fil-Messiku kif ukoll fl-Amerika Latina. Permezz anki tal-San Juan Diego li kellu din id-dera tal-Madonna hemmhekk ta' Guadalupe. Tolbu llum speċjalment għall-poplu tal-Messiku tal-Amerika Latina l-interċessjoni ta' Omna Marija. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawn ta' kun min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti rid li ma tħabbira tal-Anġelu l-verb tiegħek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqaddsa Marija. U aħna nemnu li saret tassew Alla. Fiċċa kontana nitolbuk biex ikollna l-għajnuna tat-talb tagħha bibnek Ġesu Kristu Sidna u Alla u miekix u jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien Balam refa' għajnejh u ra lill-Iżrael mifrux fil-kamp u mqassam tribu. Imbagħad niżel l-Ispirtu ta' Alla fuqu u beda jitkellem u jgħid. Il-kelma ta' Balam bin Beor, l-oraklu ta' bniedem bajnejh miftuħa. L-oraklu ta' wieħed jisma' kliem Alla u jara deret Alla li jista' kollox u jaqa' fl-art u għajnejh mikxufa. Kemm huma sbieħ l-erejjex tiegħek Ġakobb, l-amajjar tiegħek Iżrael. Bħal widin jinfirxu bħal ġonna ma xattx xmara, bħal siġar ta' sabbara mħawla mill-mulej, bħal mażġar tal-arznu ħdejn l-ilma. L-ilma jfawwar mill-bramel tiegħu u nislu kotran bħal l-ilmijiet, is-sultan tiegħu ola minn Agag u s-saltna tiegħu tola l-fuq. U beda jitkellem u jgħid, il-kelma ta' Balam bin Beor, l-oraklu ta' bniedem bajnejh miftuħa, l-oraklu ta' wieħed jisma' kliem Alla, ta' wieħed jara fl-erf tal-oli u jara deret Alla li jista' kollox u jaqa' fl-art u għajnejh mikxufa. Qiegħed nara imma mhux għalissa, inħares lejha imma mhux fil-qrib. Qatt titla' kewba minn Ġakobb u jqum xettru minn Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Triqatek mulej arrafni flimkien. Triqatek mulej arrafni. Triqatek mulej arrafni, il-modijiet tiegħek allimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u allimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien
triqatek mulej arrafni. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Flimkien triqatek mulej arrafni. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Flimkien triqatek mulej arrafni. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju u waqt li kien qiegħed jgħallem, resqu fuq l-qassisin il-kbar u xjuħ tal-poplu qalulu: Int bliema seta' qiegħed tagħmel dan kollu u min tgħidlek din is-seta'. U Ġesu qalilhom: Ħa nagħmlilkom mistoqsija waħda jien ukoll. Jekk tweġbuni għaliha, jien ukoll ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan kollu. Il-magħmudija ta' Ġwanni minn fejn kienet ġejja? Mis-sema jew mill-bnedmin? Dawk bdew jirraġunaw bejniethom u jgħidu jekk inweġbuh mis-sema, jgħidilna mela għaliex m'ammintux. U jekk ngħidulu mill-bnedmin, nibżgħu min-nies għax lil Ġwanni kulħadd iżommu bi profeta. Imbagħad wieġbu l-Ġesu qalulu ma nafux. U qalilhom mela nqas jien ma ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ma nafux. Din kienet ir-risposta tal-qassisin il-kbar u xjuħ tal-poplu għall-mistoqsija li għamel Ġesu li ma kienx tidher mistoqsija diffiċli. Staqsihom il-magħmudija ta' Ġwanni minn fejn kienet ġejja? Mis-sema jew mill-bnedmin? Huma weġbuh ma nafux. Aħna nafu li ma kienitx tweġiba sinċira din. Fil-fatt, fl-Evanġelju jgħid illi meta staqsihom Ġesu għaddu jirraġunaw bejniethom x'se tkun ir-reazzjoni tiegħu jew tan-nies jekk iweġbuh mod jew mod ieħor. U allura ir-risposta tagħhom kienet ma nafux. U nafu wkoll aħna li mhux din ir-risposta biss ma kinitx sinċira, imma lanqas il-mistoqsija li għamlu huma lil Ġesu għax il-ġrajjek tibda mistoqsija li għamlu lil Ġesu meta kien fit-tempju u staqsewh int bliema seta' qiegħed tagħmel dan? Min tgħidlek din is-seta'? U aħna nafu illi ma kienitx risposta, ma kienitx mistoqsija din biex huma verament jirċievu r-risposta għaliha u jaċċettawha. Ma kienux lesti li jaċċettaw li Ġesu li qed jagħmel bis-seta ta' Alla. Fil-fatt, f'mument ieħor fl-Evanġelju nsibu il-Fariżej li huma msieħba ma' dawn il-qassisin il-kbar u xjuħ tal-poplu li jgħidulu Ġesu li qed ikeċċi x-xjaten bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten.
Jiġifieri l-seta tiegħu ġejja mix-xita. Għalhekk ma kinux lesti huma illi jaċċettaw ir-risposta għal dak li staqsewh. Ma kellhomx dik is-sinċerità tal-qalb. X'inhi t-tagħlima lina għall-ħajja tagħna li naraw f'dan l-Evanġelju? L-ewwel nett Ġesu jħeġġiġna biex aħna nkunu sinċera fil-ħajja tagħna. Fil-ħajja tagħna personali, fir-relazzjonijiet mal-oħrajn, f'dak li ngħidu u f'dak li nikdbu. Irridu niftakru li aħna qatt ma se nitqu jew inqarqu bil-mulej. Għax hu jaraf il-profondità tal-qalb u tal-ħsieb tagħna bħalma melaw. U anki jekk aħna nimmaġinaw kultant li nistgħu nitqu bl-oħrajn jew nqarqu bihom, fl-aħħar mill-aħħar inkunu qed nitqu bina nfusna jekk ngħixu b'dak il-mod. L-ewwel tagħlima li jagħtina hawnhekk hi s-sinċerità tal-qalb li għandu jkollna f'ħajjitna. Imbagħad hemm ħaġa oħra li wkoll importanti li toħroġ minn din il-ġraja tal-lum. Li aħna rridu noqogħdu attenti mbagħad li ma jqarqux bina, li ma jitqux bina, li ma jdaħħlunix fi xkora lilna. Għax jeżisti min ikollu dak l-ħsieb. Kultant tara din meta xi ħadd jiġi jistaqsik xi ħaġa, u lest biex jaqbad kelma jew tnejn biex minnhom jagħmel storja u jgħid il-Knisja kontra dak, kontra dik, kontra dawk. L-iskop ikun biex jonsbuk bħalma kienu jagħmlu hawnhekk il-Ġesu. U nkella xi ħadd li qiegħed jitkellem miegħek jgħidlek dak li tixtieq tisma' u fil-waqt li jgħidlek dan jagħmel eżatt il-kontra. U għalhekk aħna rridu wkoll noqogħdu attenti li almenu sa fejn nistgħu naraw aħna ma jkun hemmx min jaqarraq bina jew jonsob lilna. Hekk nitolbu llum din il-quddiesa il-mulej l-ewwel nett tas-sinċerità tal-qalb biex aħna nkunu sinċera f'dak li ngħidu, f'dak li nagħmlu fir-relazzjonijiet mal-oħrajn, u li noqogħdu wkoll attenti biex kemm jista' jkun għall-inqas ħadd ma jqarraq bina u ħadd ma jitħaq bina. Ejjew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina il-grazzja mulej tas-sinċerità tal-qalb, sinċerità f'dak kollu li ngħidu, li nagħmlu fir-relazzjonijiet ma' xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna neħilsu mill-inganni fil-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira tal-Verġin Qazza Marija ta' Guadalupe nitolbu speċjalment tal-poplu fil-Messiku. Niftakar ukoll fil-Nunzju fil-Messiku li huwa Malti, l-Arċisqof Joe Spiteri, tolbu għalih ukoll għall-missjoni tiegħu u nitolbu wkoll għall-poplu fl-Amerika Latina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta.
Nitolbu biex jisibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu fid-tbatija tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin isegwu anki din il-quddiesa kemm Malta kif ukoll diversi pajjiżi wkoll barra minn Malta għalihom għall-familji tagħhom u speċjalment ukoll fejn hemm id-tbatija xi mulej jagħtihom l-għajnuna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi tal-poplu fl-Ukrajina u popli oħra li qegħdin ibatu minħabba l-vjolenza l-mibeda u nitolbu biex il-mulejja minna dejjem strumenti tal-paċi tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex dejjem nozzu il-ħajja aħna u niċċelebraw ta' żmien tal-Avvent meta Marija kellha lil bina Ġesu fil-ġuf, nistenna biex jitwielet fil-miliet, nitolbu biex aħna nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. L-Ispirtu Santu li bil-qawwa tiegħu ibnek tnissel fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija jqaddes mulej dawn l-offerti li aħna qedna fuq l-artal tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Verġni jistenidu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal u qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mat-tejja kollha tal-eżerċiti tas-sema ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġesem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk u miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt ta' ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minnu għati għalina u la daħanix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejn u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħħi dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulli għanna tagħna milli din it-qarbina mqazza tkun għalina sinjal tal-ħniena tiegħek li inti dejjem ixxerret fuqna biex aħna li b'fidi kbira niċċelebraw it-tifkira ta' Alla insalvaw bil-qawwa tal-inkarnazzjoni ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajli l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Aħna nagħmlu llum it-tifkira tal-Verġen Mqazza Marija ta' Guadalupe, nofru dan ir-rożarju mod speċjali għal poplu fl-Amerika Latina. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna, ejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħuġġenna l-rebbeħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina,
لا تدخلنيش في التجريب إزدهر لسنا مدني آمين. سليم عليك مريا بجراتس ممليا المليمية كم بركانتي فوست النسم برك الفرط الجفتيك جسو قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. سليم عليك مريا بجراتس ممليا المليمية كم بركانتي فوست النسم برك الفرط الجفتيك جسو قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. سليم عليك مريا بجراتس ممليا المليمية كم بركانتي فوست النسم برك الفرط الجفتيك جسو قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. سليم عليك مريا بجراتس ممليا المليمية كم بركانتي فوست النسم برك الفرط الجفتيك جسو قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. سليم عليك مريا بجراتس ممليا المليمية كم بركنتي فوست النسم برك الفرط الجفتيك جسو قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. سليم عليك مريا بجراتس ممليا المليمية كم بركنتي فوست النسم برك الفرط الجفتيك جسو قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. سليم عليك مريا بجراتس ممليا المليمية كم بركنتي فوست النسم برك الفرط الجفتيك جسو قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. سليم عليك مريا بجراتس ممليا المليمية كم بركنتي فوست النسم برك الفرط الجفتيك جسو قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. سليم عليك مريا بجراتس ممليا المليمية بركنتي فوست النسم برك الفرط الجفتيك جسو قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. سليم عليك مريا بجراتس ممليا المليمية كم بركنتي فوست النسم برك الفرط الجفتيك جسو قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Gloria للمسير وللابن وللإسبيرتو سانتو كيف كمل بدو إسا وديم ويبقى الديم تديم آمين. Maria Santissima orina l-intijomna li kisma tal-btana, ta' kitwili talina riti kumpnidem bħanna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarizza minna tal-infern, hu ġener l kolla u dawk li iktar jeħtiġu ħnina tijak. Nikonsidraw fit-tini misteru tal-ferħ, meta Santa Maria marret iżżu li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا تا كل يوم ماتينا اللوم أحفرنا ذنوبيتنا بالما نغفر المنوهات علينا لا تدخلنيش في التجريب إزدهر لسنا مدني آمين. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلوبالينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كمل بدو إسا وديم ويبقى الديم تديم آمين.
Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għadina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu għafrinna dobitna ħarissa minna tal-infern, hu ġenera u kolla u id-dawk li l-iktar jeħtiġu ħnina tijak. Nikkonsentraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, daħħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna ħarissa minna tal-infern. Hu ġenera l-beħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missina inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarisna minna tal-infern. Kull ġeneral kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misseru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dumietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġeneral kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwa lejna da plajnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek. Oħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dumietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena.
Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu l-qattal btana, Missir eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Alla, itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, seħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa u Alla. biex ikun jisoqqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla li tolbuk bil-ħerqa intlawa fost iqtajja tas-sema itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, Slimalik ħarris tal-Fiddej u Arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek l-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzoni, itlob għalina, Beata Adeodata Pesani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina bla għeda
dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Ġusepp Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.